Mhix album b'xi sticker ta' plejers internazzjonali bħal xi Juan Mata jew Paulo Dybala, imma album bil-plejers li jilagħbu mal-klabb tal-futbol tal-Luqa St Andrews. Album li permezz tiegħu il-komunità ta' Ħalluqa u li lin minna ikunu jafu min huma l-plejers li jilagħbu ma' dan il-klabb sa mill-iżgħar etajiet. Hemm il-fuq minn 225 sticker jew ritratti li ttieħdu waqt sessjonijiet ta' taħriġ, ritratti tal-iżgħar plejers sa dawk li jieħdu ħsieb affarijiet tekniċi. Anthony Xiberras, membru fil-kumitat tal-istess klabb u li ħaħsib ir-ritratti, spjega li l-album jaqgħad it-tlet ġenerazzjonijiet li jilagħbu mal-klabb. Hemm ġenerazzjonijiet ta' tliet ġenerazzjonijiet li għandha fiħdana il-Luqa St Andrews bħala kemm nirsi bħala klabb. Nibdew minn tfal plejers ta' 4 snin li għamlu parti mill-kategorija tal-ABC li ġi propja magħmula dis-sena das-season ħloqnija fejn it-tfal jitalmu l-aġilità, il-bilanċ u koordinazzjoni li jistajjenu mill-qudiem fil-logħba tal-futbol. Naturalment mbagħad hemm is-sections l-oħra under 7, 9, 13, 15, 17, u mbagħad tlajna wkoll bid-differenza żidna wkoll il-klabb ta' Ħalluqa St Andrews fejn hemm il-minors u hemm anke senior. Huwa l-ewwel wieħed tax-xorta tiegħu f'pajjiżna tant li l-album intlaqa sew. Rispons kien wieħed tajjeb kemm il-plejers, kemm il-parroċċjani Luqin, anke mill-nies minn barra Ħalluqa wkoll li jraw xi ħaġa kif għadlek qabel li jisom jgħixu żmien ma jkollna naqdu l-stickers fuq albums ta' plejers barranin. Naturalment, in-nies kollu jisaqsu għalih ġifieri u hekk għal dan l-album u aħna wkoll tuna kuraġġ ġifieri li għamilna xi ħaġa li kemm Luqin il-plejers tagħna u anke nies barra jkunu jistgħu jaraw dan l-album li għalissa ħareġ ta' suċċess kbir għalina. L-akbar entużjażmu għall-album kien fost il-plejers infushom, kien hemm min raħ bħala album li jgħinna l-għaqda fit-tim. Dal-album jfisser ħafna li għad ma stennejt li minn naqqat l-stickers tal-World Cup bħan speċi naqqat tar-raħal tiegħi. Xi ħaġa kbira li anke naqqat l-stickers ma' ħbib tiegħi u ninaqdu anke bħala tim. Fejn hawnhekk nistgħu naraw anke l-kbar, fejn nistgħu mmorru narawhom ħalli nagħtuhom kuraġġ. U kien hemm min li ħa gost meta sab l-isticker tiegħu u waħħalha fuq l-album. Meta waħħalt l-isticker tiegħek fuq l-album, kif ħassek inti? Kontent.